nilqaw l-aħwa tagħna li jsegwuna fuq Facebook u YouTube, nilqawkom għal-magħna u nistidnukom biex il-lejla tinaqdu magħna u tisimgħu kelma ħajja u qawwija lil Mulej jispira lill-oħtna Romina djakna li sservi hawnhekk fil-Knisja ta' River of Love u ninsab ċerta li ħatkunu imbirkin. Alleluja. Nirringrazzjaw koħt u ma nistax ma nirringrazzjax ukoll il-pastor, il-missier spirituali tagħna li tani din l-opportunità u tani dan il-privileġġ u sellifli hawnhekk dan il-pulptu. U nirringrazzjaw ukoll qabel ma nibda dan il-messaġġ, nirringrazzjaw ukoll l-Ispiritu Santu u nixtieq nibda wkoll bħala talba nirringrazzjak Mulej Qaddis, Mulej Ġesu ta' din l-opportunità. Grazzi Mulej Ġesu ta' dan il-messaġġ li inti preparajt għalina Mulej Qaddis u nitolbok Mulej Ġesu wassal Mulej Qaddis dan il-messaġġ fil-widnejn li għandu jasal Spiritu Santu u huwa verenti u għallimna Mulej Ġesu biex nimxu fir-rida tiegħek, fil-pjan tiegħek għall-glorja tiegħek Mulej Ġesu. Mela, dan il-messaġġ mhux jinsemmejt u dan il-messaġġ semmih l-Ispiritu Santu għax dan ġi inspirat mill-Ispiritu Santu. Il-tajtil jismu tittamax fuq l-għana ta' din id-dinja. Mela, ħanibdew minn storja fil-Testament l-Antik. Kulħadd sama biha din l-istorja ta' Jericho. Mela, biex nidħlu naqra fiha. Jericho kienet belt magħluqa. Imdawra bħajt. Issa l-ħajt kien 2 metri ħxuna. Mhijiex faċli ġifieri biex dan il-ħajt jaqa'. Fejn ħadd ma kien joħroġ u ħadd ma kien jidħol. In-nies ta' Jericho li kienu jgħixu hemmhekk kienu n-nies idolatri jipprattikaw l-okkult, qattila, xalaturi. Prattikament Jericho kien Las Vegas tal-lum. Li ma jimpurtaħħomx mill-mulej Alla tagħna. Il-ħajt kien iservi bħala protezzjoni lil daw in-nies hekk ħżina. U kellhom il-gates ukoll gates f'din id-dawra imdejjem imsakrin. Ħadd ma joħroġ u ħadd ma jidħol minn dan il-ħajt. Issa, il-mulej nafu li Alla jara kollox sewwa, issa għamlu dan il-ħajt sinja li hemm il-faħam miblul. Issa, nafu wkoll li l-kelma tal-Alla f'Ġeremija 29:11 nafu li l-mulej għandu pjan għalina, mhux ta' ħsara iżda ta' futur u tama. Mela, jekk għandna pjan, il-mulej għandu pjan għalina, stenna il-ħajt ta' Jericho qudiemek. Jekk il-mulej għandu pjan għalik, stenna l-għadu jaqaflik, jipprova jwaqfek biex ma titħolx fl-art imweda, biex jaqtalek qalbek. Stenna li ħassib kull ostaklu biex itelliflek mill-viżjoni. Inti dak il-moment x'ħat tagħmel? Mela, ħataqa għan-nassa tal-għadu, ħaċċedi u taqta' qalbek, ħateqret għaraxa mill-għadu, jew nkella ħatiqaf temmen il-wedid xwedek Alla li jista' kollox, jew ħattibqa' bil-fidi tippersisti għal kosta kollox u tibqa' temmen xwedek Alla li nafu li l-kelma tiegħu u l-wedid tiegħu huma iva u ammen. Li wedna li qatt ma jitlaqna, qatt ma jabbandunana u qatt ma jfallina. U tantek li laqqas jista' jmur kontra il-kelma tiegħu stess. Tantu hekk li ma' Abram, li wiet lil Abram, meta Alla għamel weda ma' Abram, billi ma setax jaħlef bħadd ieħor għax m'hemm ħadd akbar minnu, Alla m'hemm ħadd akbar minn Alla, ħadd m'hemm fuqu, Alla kbir m'hemm ħadd fuqu, għamel ħalfa miegħu innifsu, ħalef miegħu bih innifsu.
Lil-Mulej Alla qal lill-Abram u din insibuha f'Lut 6:13. Allu tassew imbirkek u nkatrek u nerġa' nkatrek u hekk wara li bis-sabar għad jistenna Abram x'għamel għala l-weda. Mela biex bis-sabar. Sabar fit-tul, fidi, perseveranza, konsistenza u mhux bil-qrid. Mela, il-Mulej wiegħed il-poplu ta' Iżrael li jidħol fl-art imweda. Iżda nafu li mhux kulħadd daħal. Mela jekk inti ħadd tidħol, il-Mulej jgħinek tidħol fl-art imweda, mhux kulħadd ħajjidħol. Dawk li ma daħlux għax kienu fid-diżubbidjenza. Ikollok momenti, ovvjament, fejn jiġu dubji. Issa dubji nafu li hija kontra il-fidi sewwa u aħna kif noġbu lill-Alla. Bil-fidi noġbu lill-Alla. Ikun hemm momenti fejn tgħid il-Mulej telaqni. Arġa' qra l-Bibja, jien jgħid il-Mulej jien qatt ma nitilqek, jien qatt ma nfallik, jien qatt ma nabbandunak. U jew inkella tgħid imma jien għamilt xi ħaġa ħażina. Jekk għamilt u m'għamilx, jekk għamilt, indem. Tibqax hemm id-dem ta' Ġesu ta' Nazaret huwa id-dem biżejjed hemm id-dem li jaħfer, li jneħħi, li ibbiegħed daqskemm hu l-bot il-vant minn punent daqshekk ibed id-dnub minnek. Amen. Jew tibda tara l-persekuzzjoni ġejja. Tibżax. Il-Mulej jgħidlek rejoice, għax tiegħek hija saltna, ifraħ meta tiġi persegwitat, għax imberkin huma dawk li jiġu persegwitati f'ismi jgħid il-Mulej. Dan huwa kollu ladu biex jaqtalek qalbek, għax jaf li jekk tmur, jekk tidħol fl-art imweda, ħadd tikseb ħalib u qasel, ġifieri li tgħix ħajja fl-abbundanza, ħajja aħjar, kemm spiritwalment u kemm materjalment. Mejda jħejji il-Mulej, Psalm 30:23, mejda jħejji il-Mulej quddiem l-edewwa tiegħek, ġifieri jbirkek u jippermetti li l-edewwa tiegħek jaraw. Il-kalċi tiegħek kif hawn żejt jidliklek wiċċek, ġifieri jimlik bil-kuntentizza. Il-kalċi tiegħek ifawwarlek. Il-Mulej jfawrek bl-abbundanza u bir-rikkezzi tiegħu quddiem l-edewwa tiegħek. Għalhekk l-għadu jibnilek dak il-ħajt, bħajt ta' Ġeriko, għax jaf jekk tidħol fl-art imweda ħadd gawdi l-abbundanza u l-mistrieħ li l-Mulej għandu għalik. U aħna nafu f'Ġon 10:10 l-għadu jiġi biex jisraq, jaqret u joqtol. Iżda Ġesu ġie biex jagħti ħajja bl-abbundanza. Amen. Alleluja. Grazzi Ġesu. Ħanaraw naqra il-Mulej x'qal lil Ġoswe, kif igwida lil Ġoswe biex jidħol u l-poplu ta' Iżrael biex jidħol fl-art. U hekk induru Ġoswe 1:2, vers 2. Mulej qal lil Ġoswe, il-Mosel għaddej tiegħi miet għalhekk u waqsam dan Ġordan, ix-xmara ta' Ġordan, int u dan il-poplu kollu biex tidħol fil-pajjiż li jien qiegħed nagħti lill-ulied Iżrael. Kull fejn tirfes, il-Mulej qallu, jien nagħtihulek bħal ma qed lil Mosè. U spjegalu minn fejn, mid-deżert u mill-Libanu li tara imqarsa xmara kbira, xmara Ewfrat, l-art kollha tal-Ħittin sal-baħar kbir lejn inżul ix-xemx tkun artkom. Vers 5, ħadd ma jkun jista' jieqaf quddiemek. Jiem ħajtek kollha. Bħalma kont ma' Mosè, hekk inkun miegħek, lan ħallik u lanqas nitilqek. Vers 6, għamel il-ħila u la tibżax. Vers 7, raġa qallu, għamel il-ħila u la tibżax. 8,
Dan il-ktieb f'sa dak iż-żmien kien it-Testament l-Antik, ġifieri dak kellhom ġast il-liġi biss. Imma din nistgħu napplikaw għalina. Dan il-ktieb, il-kelma talla, ma jitbiet qatt minn fommok. Ġifieri fejn hemm il-wediet u l-kelma talla, kompli emmen fihom, kompli iddikjarhom, immedita fuq il-kelma talla. Lejl u nar skont kull ma hemm miktub fih għax imbagħad tara x'jgħidlek. Imbagħad inti tirnexxi f'kull ma tagħmel u jkollok ir-risq. Vers 9. Ma kmandajtekx jien, il-mulej jerġa' jgħidlu. Il-mulej jikmanda. Qallu għamel il-ħila u la tibżax, la titrejjiċ u laqqas titwerwer għax Alla tiegħek inkun miegħek kull fejn tmur. Mela ħankunu poplu kif ikmandana l-mulej ta' ħila u ta' kuraġġ. U jekk waqajt, erġa' qum. Għax il-grazzja tal-Alla hija suffiċjenti. The grace of God is more than sufficient. Halleluja. U bil-perseveranza u bil-fidi, bis-sabar nibqgħu iggranfati mal-wedid, nollu nfaħru lill-ismu mingħajr ma tħalli lill-għadu jaqtalek qalbek. U tara kif il-ħajt ta' Ġeriko jaqa', halleluja. Il-ħajt ta' Ġeriko jaqa', iva. We have to praise him in the storms. Rridu nfaħru lil-mulej meta nkunu fil-maltemp. Rridu nfaħru lil-mulej meta nkunu fil-wiet. Rridu nfaħru lil-mulej meta nkunu fin-nar. Halleluja. U tara li l-għadu jaqta' qalbu mhux int taqta' qalbek, u l-għadu jaqta' qalbu għax aħna għandna l-mulej Alla vittorjuż. Halleluja. U hija aħna vittorjużi fi Kristu Ġesu li dejjem irrebbaħna u dejjem jiġġieled għalina. Halleluja. U jtina r-rebħa. Glorja lilek mulej. Halleluja. Il-mulej Alla tagħna ħaj u Alla li jista' kollox. U fetħilhom xmara Ġordan. Għamilha ma' Mosè, fetħilhom il-Baħar l-Aħmar, għamilha ma' Ġoswe, fetħilhom ix-xmara Ġordan u jagħmilha miegħek u miegħi. Amen. Grazzi Ġesu. Iżda jekk inti tibqa' sod, ma taqtax qalbek, tibqa' sħiħ. U tkompli tfaħħar il-mulej u tara kif il-mulej jiftaħlek bib, jiftaħlek triq, halleluja, fejn m'hemmx triq, iwarrab kull xkiel u jgħinek tasal għan-naħa l-oħra. Halleluja. Ġoswe kapitlu 3 vers 5. Ġoswe dejjem dab bil-gwida tal-mulej sewwa, mhux xfettillu f'moħħu jew xjejtu, dejjem igwidaħ il-mulej. Ġoswe qal il-poplu tqazzu, indmu u tmissu xejn imniġġes, tagħmlu xejn li ma joġobx il-Alla, għax għada il-mulej jagħmel eġubijiet kbar fostkom. Signs and wonders. Vers 6, u Ġoswe kellem lill-qassisin u qalilhom il-qassisin erfgħu l-arka tal-għaqda u għaddu quddiem il-poplu. Vers 7. U l-mulej qal il-Ġoswe, illum nibda nkabrek f'għajnejn Iżrael kollu biex ikunu jafu li bħalma kont ma' Mosè hekk inkun miegħek. U int għati din l-ordni lill-qassisin li qegħdin jerfgħu l-arka tal-għaqda tal-mulej. Ejdilhom x'ħin taslu f'xifer l-mijiet ta' Ġordan iqfu fin-nofs fil-Ġordan. Ħanispjega. Mela, il-qassisin tat-Testament l-Antik jirrappreżentaw aħna fit-Testament il-ġdid. Aħna l-poplu tal-Alla nissejħu qassisin u saċerdozju irjal. Issa, il-fatt li l-mulej kmandhom, ġifieri ikmandhom biex imorru f'xifer l-mijiet, dawn għamlu pass ta' fidi. Il-poplu tal-Alla irid jagħmel pass ta' fidi qabel il-mulej iwettaq il-miraklu. Amen. Ridu nagħmlu pass ta' fidi, tiġi min-naħa tagħna biex naraw il-miraklu l-qawwa tal-Alla fil-ħajja tagħna. Issa, x'jiġifieri x-xifer l-mijiet? Xifer l-mijiet iġifieri. Xmara Ġordan hija link bejn Baħar tal-Galilea u l-Baħar l-Iswed.
Tawa. U l-ilma li kien ġej minn din in-naħa jaħbad ma' din l-ilma li kien ġej minn din in-naħa. U kellhom jieqfu eżatt fejn imissu ma' xulxin. Mela, Ġoswe qal b'dan lill-poplu, b'dan tarfu li Alla ħaj u foskom u li żgur ikkeċċi minn qudiemkom il-Kananin, il-Ħittin, il-Ħewwin, il-Pereżin, il-Karazin, l-Amorin, il-Ġebusin. X'inhu ma dawn? Ħanispjega. Jiġifieri l-mulej wassalkom għan-naħa l-oħra u jwarrab minnek l-għadu, jwarrab kull fixkil tal-għadu, jwettillek it-triq qudiemek, jifirdek minn nies u minn nies li qegħdin hawnhekk ma jwassalhomx għan-naħa l-oħra fejn inti ħatmur għan-naħa l-oħra, il-mulej ma jiddaħħalhomx miegħek, iwarrabhom kompletament għax daw kienu nies for such a season da issa daqshekk, issa law wasalt in-naħa l-oħra huma daqshekk ma jiġux miegħek. Il-mulej jifridhom minn miegħek. Vers 16 li l-mijiet li kien ġej minn din in-naħa waqaf, intrafa u ġigozz. Halleluja. L-ilma li kien ġej minn din in-naħa waqaf, intrafa u ġigozz. U l-qassisin bl-arka ħajaqsmu ix-xmara. Anzi, ma qasmux ix-xmara, għax il-mulek m'għandhom biex jieqfu fin-nofs, fuq art nixfa, jieqfu fin-nofs. U l-poplu, il-komplement tal-poplu qasam. Mela, l-arka tirrappreżenta il-preżenza tal-Alla. Meta l-qassisin waqfu fin-nofs u ħallew il-poplu, ġifieri il-mulej fost il-poplu. Il-mulej fost il-poplu tal-Alla. Il-mulej kien mal-poplu tal-Alla, għadu mal-poplu tal-Alla u jibqa mal-poplu tal-Alla. Grazzi Ġesu. Ġoswe issa, kapitlu 4, vers 18. Kif il-poplu tal-Alla kollu rifes l-art tan-naħa l-oħra li l-mulej ordna l-qassisin issa biex huma jitilgħu. Eżatt kif talaw huma l-ilma li ġi Godz din-naħa u l-ilma li kien ġi Godz din-naħa raġa' ġi għan-normal. Min, spjegali, min jista' jagħmel dawn l-ġubijiet mhux il-mulej Alla tagħna li Alla li jista' kollox, li m'hawnx Alla joħorajru, halleluja, u m'hawn ħadd bħalu. Halleluja, faħrek mulej. Ġoswe 5, vers 1. Kif is-slaten kollha li kienu n-naħa l-oħra, l-Amorin, il-Kananin, li kienu fl-art qabel ma qasmu il-poplu tal-Alla, semgħu x'għamel il-mulej li firet ix-xmara għall-poplu tiegħu. U jgħidlek ma baqa' fihom ebda ħila. Ma baqa' fihom ebda ħila. Il-mulej jissikket l-għadu tiegħek, iġibu jtemtem daru mal-ħajt u bla ħila. Vers 13. Naraw issa hekk waslu mela qasmu sewwa u ġew viċin Ġeriko. U Ġoswe jgħidlek x'ħin Ġoswe kien ħdejn Ġeriko rafajneh u ra raġel qudiemu wieqaf bix-xabla. U da qallu, ħuj, inti min int? Inti wieħed minna jew mill-edewwa tagħna? U Ġoswe u dan qallu jien il-kaptan, kaptan fl-eżerċitu tal-mulej. Halleluja. Minu? Jesus! Halleluja! U Ġoswe xteħet qudiemu u l-mulej qallu neħħi l-qorq minn riġlek għax l-art li int fuqha hi post qaddis.
Il-fatt li kien bix-xabla, ġifieri, il-mulej Ġesu jiġġieled għalik u għalija. Il-mulej Ġesu jitqabad il-battalja tiegħek biex inti tidħol. Il-mulej Alla tagħna jgħinna nidħlu fl-art imweda, jgħinna niksbu dak li l-mulej għandu għalik u għalina. Halleluja. Ġoswe 6 vers 2. U l-mulej Ġesu qal lil Ġoswe, ara għallu, jien irħejt Ġeriko fidejk, bislaten l-gwerriri kollha. Għallu, issa int dur bl-irġiel kollha, duru bl-arka, dawra mal-belt għal darba u għamlu hekk għal 6 jiem. Fis-7 jum, għallu minar ma titnifsu, fis-7 jum duru dawra mal-belt għal 7 darbit. Imbagħad il-qassisin iddoqqu trombi. Malli ddoqqu l-istrumenti tagħkom tifħir il-mulej u tisimgħu id-daqq ta' trombi, il-poplu kollu jgħajjat għajta kbira. Eżatt kif tajtu għajta kbira, is-sur tal-belt jaqa' u l-poplu jidħol. Halleluja. Issa dan ħajt ta' 2 metri ta' mhux ta' ġebla waħda Maltija, ta' ħajt ta' 2 metri, ta' ġifieri da' diffiċli biex jaqa', daqshekk faċli, imma għandna l-mulej magħna, xejn impossibbli għall-mulej Alla tagħna. Amen. Mela, kif waslu mela fis-7 jum? Dawru 7 darbit, 7 qassisin, 7 trombi u 7 hija numru di completion, il-kompletezza. The fulfillment of God's promise in your life. It-twettiq tal-weda talla f'ħajtek. Amen. Halleluja. Issa naraw għal xiex il-mulej daħħalhom fl-art ta' Ġeriko, art pagana. Las Vegas. Naraw. Il-mulej ridhom biex jieħdu fidda u depp oġġetti ta' bronzu tal-ħadid. Għax dawk kienu konsagrati imqazzin lil-mulej u dawn kellhom immorru fit-teżor tal-mulej. Jiġifieri f'din l-art pagana kienu qed iżommu affarijiet deb u fidda li suppost kellhom jiġu dovuti, kellhom jiġu fit-teżor tal-mulej. Issa. U l-mulej għalhekk ikmandhom biex jidħlu u ikmandhom biex jieħdu daw l-oġġetti li huma dovuti lill-mulej. Però ikmandhom ukoll biex ma jieħdu xejn imniġġes, xejn ta' idolatrija minn tagħhom, ma jmissu xejn. Għax jekk jimissu xi ħaġa minn tagħhom, iġibu lajb, jiġifieri hawnhekk ma mmissu xejn ta' din id-dinja, dak li ma joġobx il-mulej aħna rridu nwarbuh. Sewwa? Issa, meta daħlu f'din l-art u ġabru l-oġġetti, ma ninsewx ukoll li salvaw lil Raħab. Raħab li bil-fidi ipproteġiet il-messaġġiera li ġew biex jitkixfu fuq l-art. Kif salvawa ħarqu din il-belt. Din il-belt ħarquha bin-nies kollox. Biż-żgħar, bil-kbar, bl-annimali, erida l-mulej. Il-mulej jrid li l-poplu tiegħu jitqabad bl-ubbidjenza u bit-tama għamja kompletament fih. Amen. U wara minn xiex kellu jgħaddi. Li ġi minn triq twila, jgħaddi minn dan kollu dejjem imma blajnuna tal-mulej. Il-mulej qatt ma telaqhom, iżda għenhom u wera il-qawwa tiegħu. Halleluja. Biex id-deb u l-fidda dawk li huma tal-mulej jiġu lura fidejn il-mulej minnit pagana għallant id il-mulej. U deb u l-fidda jirrappreżenta finanzi. Issa, Ħagaj, kapitlu 2, vers 8. Deb u fidda huma tiegħi, jgħid il-mulej. Profetikament, il-Knisja Talla qiegħda f'daw iż-żminijiet fejn il-mulej iqajjem shaking mal-ġnus kollha li diġà qed nibdew narawha madwar id-dinja, naraw fl-Amerika, naraw dawk it-tornadoes, dawk in-nirien,
fl-Ewropa u barra mill-Ewropa, terremoti, xita qalila, widien kbar, vulkani jisplodu. Ħagaj 2:6, hekk jgħid il-Mulej. Għal darb'oħra dal-waqt inqanqal ismewwiet l-art, il-baħar u l-art nixfa. 7. U nqanqal il-ġnus kollha u nimla din id-dar. Halleluja. Nimla din id-dar. Inqanqal il-ġnus kollha u nimla din id-dar bil-glorja tiegħi jgħid il-Mulej. Glorja tiegħi il-fidda u tiegħi id-deb jgħid il-Mulej. Il-glorja ta' din l-aħħar dar tkun akbar minn dik tal-ewwel waħda jgħid il-Mulej. U f'dan il-post nagħti slim jgħid il-Mulej tal-Eżerċiti. Intom ulidi, Ġewel 2:33, intom ulidi, intom iffirħu u tennew fil-Mulej, għax jagħtikom xita bikrija, il-landrijiet jimtlew bil-qamħ li masa rifur b'inbiġ ġdid u żejt, il-Mulej jagħti l-barkit lill-poplu tiegħu. U dak li l-għadu seraqlek, dak li l-ġrat kiel sera u ħadlek, jien il-Mulej narġa' nreġġaħulek lura bl-abbundanza jgħid il-Mulej. Halleluja. Glorja lilek Ġesu. U tiklu s-sewwa u tiġba u tfaħru l-isem il-Mulej Alla tagħkom li jkun għamel eġġubijiet. Il-poplu tiegħi ma jkollu qatt iżjed biex jisħi. U tarfu li jien ninsab f'nofs il-poplu tiegħi u li jien il-Mulej Alla tagħkom m'hemmx ħliefi jgħid il-Mulej. U nsawwab l-ispirtu tiegħi fuq kull ħlejqa l-harvest. U li jitkom iħabbru s-subien u l-bniet, żgħażagħ tagħkom jaraw viżjonijiet. Malakija 4:1, għax ara jiġi jum iħeġġeġ bħal forn. U l-gburin kollha u kull min jagħmel id-deni isiru bħal tiben. Infarrak u jaħraqhom il-jum li ġej. Jgħid il-Mulej tal-Eżerċiti. U ma jħallilhom la erq u la fera. U għalikom li tibbiżaw minn ismi titla ix-xemx tal-ġustizzja u niġi bil-fejqan fi ġwien ħajja, il-fejqan mirakli, halleluja, u intom tifirħu. Grazzi Ġesu. U tabġu il-ħżina għax ikunu bħal irmiet taħt riġlejkom fil-jum li jien inħejji jgħid il-Mulej li jista' kollox. Din hija l-kelma li ħassejt fl-ispirtu profetika għal din il-Knisja għal dawn iż-żminijiet. Grazzi Ġesu, ħajkun dak li inti Mulej Qaddiż hekk kif is-sema ikun fuq din l-art tal-glorja tiegħek Mulej Ġesu. Halleluja. Tiegħek hija l-qawwa, tiegħek hija s-seta u tiegħek hija l-glorja. Ġesu. Meta l-poplu mela Alla ġab id-deb u l-fidda narġgħu immorru fil-ktieb ta' Ġoswe. F'kapitlu 7 darba, vers 1, naraw bniedem Akan, jissemma bniedem Akan. Minnu Akan? Mela, Akan, l-ewwel nett Akan tfisser trabil. Da ġab it-trabil mal-poplu tal-Alla. Għaliex? Għax seraq dak li ġi dovut lill-Alla. Seraq. U Alla irrabja. Kif ġi dak il-deb u l-fidda fit-teżori tal-Mulej ġi dan Akan, issa Akan kien bniedem tal-Alla. Bniedem tal-Alla. U waqaf fid-diżubbidjenza. Ġoswe ċarrat il-bisu hija forma ta' rabja. Kif ġi affrontat Akan ammetta li seraq dak li hu tal-Mulej billi qal tassew jindnibt kontra l-Mulej Alla ta' Iżrael. X'ħin rajt fost il-ħwejjeġ maqbudin, rajt mantar sabiħ, 200 xekel tal-fidda, burga tad-deb tiswa 50 xekel, jinxtaqtom u ħadtom. Il-materjaliżmu għamewh. Infatti, tant ħadwa bil-kbira, ovvjament, li kemm il-lilu u kemm il-familjari tiegħu
ħaġruhom, qatluhom, ħarquhom u tafawlhom borġ ġebel talli seraq dak li ġie dovut lill-Alla. Daqshekk hija serja. Daqshekk hija serja. U bir-raġun, għax il-mulej mela gwida u mexxa u wen il-poplu tiegħu, poplu tal-Alla, għaddew minn dak kollu biex iġibu lura dak li hu dovut fil-mulej, lill-mulej fit-teżori tiegħu, u mbagħad jiġi dan fris bħal ħassa u jieħu dak li suppost huwa tal-mulej. U minħabba dnub u d-diżubbidjenza ta' wieħed, Iżrael ma setawx jirbħu lill-edewwa tagħhom meta marru belt Aj jisimha. Il-mulej neħħa jdejh, ma proteġihomx iżjed. U l-messaġġ tal-talima hi ma norbtux qalbna mal-għana ta' din id-dinja. Dak li hu talla huwa talla. Id-deb u l-fidda huma tiegħi jgħid il-mulej. U l-mulej kapaċi ibirek poplu tiegħu biex dak il-bniedem ibirek is-saltna talla. U ibirek il-ħaddieħor ukoll. Min? Issa, jekk il-mulej pereżempju jitfalek fuq qalbek biex inti tbirek il-ħaddieħor u inti tiġi dubju. X'ħad tagħmel? Ħassaqsi lill-mulej, mulej, għatini konferma, jew ħatmur fuq bniedem, isma' ħassejt fuq l-ispiritu tiegħi biex inejn il-dik. U dik qabli tgħidlek, isma' ħej dik taħdem ta'. I mean, inti hemmhekk poġġejt dak il-bniedem minflok Alla. Inti hemmhekk kull marit tagħmel huwa tarġa' tmur għand il-mulej u tgħidlu mulej tini konferma, jekk verament minnek tini konferma, arġa' urini, mhux tmur għand bniedem u saqsi jekk il-mulej hux qed jgħidlek il-verità jew le, mela l-bniedem jara daqskemm jara Alla. Amen. Għalidu noqogħdu vera attenti li flusna ma naqbdux u nagħtuhom hekk bla doċ imma nfittxu wiċċ il-mulej. U din rridu nkunu steward tajjeb ta' flusna. U tfakkarni fi skrittura Mattew 25 minn vers 35. Il-mulej jgħid, għax kelli l-ġuħ u tajtni nikol, kelli l-aċċ u tajtni x'nixrob, barrani kont u l-qajtni, arwin u libbisni. U vers 37 u nissewa. Għallu l-mulej meta rajnik bil-ġuħ u tmajnik u bil-aċċ u sqejnik, barrani u l-qajnik u arwin u libbisnik. U l-mulej nwiġibhom, tassew ngħidilkom, kull meta għamiltu dan mal-iżżar wieħed minn ħuti, intom għamiltuh miegħi. Imbaddar fuq dawk li kienu fuq ix-xelluk morru minn qudiemi, qalilhom morru minn fejni, ja misħutin fid-nar ta' dejjem, fl-infern mħejji għax-xitan u għad-dimonji. Għax kelli l-ġuħ u ma tajtnix nikol, kelli l-aċċ u ma tajtnix nixrob, barrani kont u ma lqajtnix, arwin u ma libbisnix. Kemm vera rridu nkunu attenti x'qed jgħidilna il-mulej. Iżda dawk li oġbu lill-Alla jirtu is-saltna imħejja għalihom. Tfakkarni wkoll fil-parabola tat-talenti, Mattew 5 minn 14. Meta bniedem sinjur, sit, kien sejjer f'pajjiż il-bot u sejjaħ il-qaddejja tiegħu. U dan qabel ma telaq irħilhom ġidu f'idejhom. Lil wieħed ta' 5 talenti, lil ieħor ta' 2 u lil ieħor ta' 1. Dak li ħa 5 ħadimhom u għala 5, dak li ħa 2 għala 2 u dak li ħa 1 ħeba il-flus ta' sidu u m'għamel xejn. Ġi sit lura. U għamel il-kontijiet magħhom. Tafu li aħna rridu nagħtu kont lill-mulej permezz ta' kif inħadmu flusna. Tafu jagħmel mulej jagħmel kont magħna.
dak li ħamsa għallu jien lajt 5 ta' 5 oħra magħhom għallu proset. Kont fid-dil biftit u jien nagħmlek sid fuq ħafna, idħol fil-ferħ ta' sidek. U dak li ħa 2 l-istess għallu jiena għalajt 2. Proset għallu għaddej tajjeb u fidil faithful. Kont faithful biftit u ħanamlek sid fuq ħafna, idħol fil-ferħ ta' sidek. Dak li ħa wieħed għallu jiena ħbejthom ta' prattikament ma' milċejn bihom u għallu ja għaddej ħażin u għażin. Ħudulu t-talenti u għatuh lil dak li għandu 10. Għax li l-kull min għandu jingħatalu u jkollu bl-abbundanza, imma min għand dak li m'għandux jittieħidlu saħansitra dak li għandu. U ixtħu il-qaddej li ma jiswa għal xejn fid-dlamijiet ta' barra. Ikun hemm biki u teżżiż ta' snin. Fejn hu dan il-post? Dan il-post huwa fl-infern. Sfortunatament huwa post fl-infern għal poplu tal-la, poplu kristjan li jissejja bl-isem kristjan u li jimxi fid-diżubbidjenza. Luqa 12 Ġesu jgħid, vers 15. Araw tajjeb u ħarsu ruħkom mir-rejba għax il-ħajja tal-bniedem mhijiex qiegħda fil-kotra tal-ġid li għandu, mhux fil-possessions. Dan huwa messaġġ kemm għall-Kristjani u kemm għal mhumiex Kristjani. 1 Timothy l-ewwel Timotju 6 vers 6. Pawlu jwissi, imma tassew li t-tiba hi meta wieħed hu kuntent b'dak li għandu u leħ kbir għax xejn ma ġibna f'din id-dinja u żgur xejn ma nistgħu nieħdu minna. U meta għandna l-ikel u l-ilbies ħankunu kuntenti bihom. Imma dawk li jistanew jaqgħu fit-tiġrib, f'nassa u f'ħafna xewqat boloħ u ta' deni li jarqu il-bnedmin fil-qerda u t-telfin. Għax l-imħabba tal-flus hi l-erq ta' deni ħsara xuħut li taw ruħhom għalija dbedu mill-fidi u nifdu lilhom infushom b'ħafna għali. Imma int, ja raġel talla, int, ja mara talla, iwissi, dan aħarbu u imxi wara l-ġustizzja, imxi wara s-sewwa, it-tiba, il-fidi, l-imħabba, is-sabar u l-ħlewwa. Tqabat it-taqbida, it-tajba tal-fidi, aqbat il-ħajja ta' dejjem li għalija intu koll msejjaħ u stqarrejt l-istqarrija sabiħa quddiem ħafna xut. Wissi lil dawk li huma onja, wissuhom lill-onja f'din id-dinja biex ma timlewx raskom lanqas tafdaw flana ta' din id-dinja li mhijiex żgur, iżda afdaw falla Alla l-ħaj li jagħtina kollox bil-kotra biex ingawdu, biex tagħmlu tajjeb li tkunu onja blopri tajba li lesti biex tkunu idejkom miftuħa u taqsmu ma' ħaddieħor, taqsmu mal-oħrajn. Luqa 6 vers 24. Iwissi Ġesu, iżda ja ħasra likom ja onja, ja ħasra likom għax ħadtu l-faraġġ tagħkom. Ja ħasra likom intom li issa mxebbejn għax tkunu bil-ġuħ. Ħażina likom intom li issa titqu għax qatt tolfqu u tibku. Ja ħasra likom meta l-bnedmin kollha jitkellmu tajjeb fuqkom. Luqa 18-24. Ġesu saqsa lil-żagħżugħ Għani. Għax dan l-Għani saqsih għallu kif nista' nidħol fis-saltna talla. U Ġesu għallu u kien jaf Ġesu li dan il-bniedem kien Għani u għallu bih kollox, bih u murtieħ il-foqra u dak sewwet qalbu. Ġesu għal kemm jibsa għal dawk li għandhom il-ġid biex jidħlu fis-saltna talla. Ġagbu 5 vers 1.
iwissi lill-Onja, ja Onja, ibku wixru għadbatija li ġejja fuqkom, ġidkom tħassar u l-biskom mikul bil-kamla, id-deb u l-fidda ta'kom imsaddin, u s-sadid tagħhom jixed kontra ta'kom, u jiklilkom ġisimkom isu kien nar, ħżintu teżor fl-aħħar jiem, ara, il-ħlas tal-ħaddiem li ħadem għalikom li intom zammejtulhom bil-qerq qiegħed jgħajjad kontra tagħkom u l-biki ta' dawk li ħasdu wasal f'udnejn il-mulej tal-eżerċiti. Fuq l-art għextu fix-xalar u l-lussu, għattu tissemnu għal-jum il-qatla. Ikkundannajtu u qtiltu il-ġust u ma waqfilkomx. Mattew 6:19 La taħżnux mela teżori fl-art għalikom fejn il-kamla u s-sadid jitħassru u fejn il-ħallalin jiftħu jisirqu, iżda aħżnu għalikom teżori fis-sema fejn la l-kamla, la s-sadid ma jħassru u fejn laqas il-ħallalin la jiftħu u lanqas jisirqu għax fejn u t-teżor tiegħek hemm qalbek tkun ukoll. Ħadd ma jista' jaqdi żewġ sidien għax jew il-wieħed jew il-ieħor, jew iżomma wieħed jew tismel il-ieħor. Ħadd ma jista' jaqdi lill-Alla u lill-Alla tal-Mammon. Amen, għax jew wieħed jew il-ieħor. Għalhekk Ġesu jwissi, għalhekk ngħidilkom tinkwetaw xruħkom għal ħajjitkom se tieklu, anqas għal ġisimkom se tilbsu, jaqgħu il-ħajja mhijiex aqwa mill-ikel u l-ġisem mhix aqwa mill-ilbies. Ħarsu lejla safar tas-sema li jiżiraw la jiżiraw laqas jaħsdu u lanqas igezzu fl-imħażen u madankollu missierkom li hu fis-smewwiet jitmaħħom kemm ta' tiswew ħafna iktar intom li intom mixtrijin bid-dem ta' Ġesu ta' Nażaret. Amen. Għalhekk toqgħodux tinkwetaw għax dawn l-affarijiet ifittxuhom il-pagani. Mela fitxu l-ewwel is-saltna tal-Alla u l-ġustizzja tiegħu u dan kollu jingħatalkom ukoll. U meta tiġi biex tagħti, Ġesu jwissi, meta tiġi biex tagħti bil-lemmin, turix biex xelluk. U meta tiġi biex tagħti karità, toqgħodx iddoq it-trombi. Kif jagħmlu dawk ta' b'wiġbieħor fis-sinagogi u fit-triqat biex in-nies tfaħħarhom. Tassew ngħidilkom li ħlasom ikun diġà ħaduh. Iżda il-karità tiegħek għandha ssir fil-moħħbi. U l-missier li jara fil-moħħbi irrodlok lura. Amen, irrodlok hu. Mela, xenu ta' jekk intom mela imweldin mill-ġdid, jekk intom qomtu ma' Kristu, Colossians 3:1, fitxu dawk il-ħwejjeġ ta' fuq fejn Kristu qiegħed fuq il-lemin tal-Alla, aħsbu fuq il-ħwejjeġ ta' fuq u mhux fil-ħwejjeġ tal-art. Għax aħna intom, aħna il-jien mietet sewwa ħajjitna hija moħbija fi Kristu. Mela mmewtu, mela l-membri tagħkom li huma tal-art, iż-żena, il-faħx, il-ġibdiet tal-isem, ir-rejba li hi id-dolatrija. Li minħabba fihom jiġi l-għadab tal-Alla fuq li tid-diżubbidjenza. Li xi darba l-koll kemm aħna konna fihom, anke jien, hemmhekk konna f'dawn l-affarijiet. Iżda llum new creation. Illum il-moħħ tagħna mġeddet. Skont kif jgħid il-mulej, aħna nagħmlu. Aħna jgħid il-mulej, aħna nitkellmu. Amen. U nżajna il-bniedem il-qadim u issa ħolqien ġdid bniedem ġdid fi Kristu Ġesu. Mela ħa niġdu lil nfusna, niġdu x'irridu aħna u nimxu wara Ġesu, nagħmlu x'irid Ġesu. U Ġesu jgħidilna iċħalt lilek innifsek. Ġor salibek il-persekuzzjoni, għax il-persekuzzjoni hija fil-pakkett, u mberkin huma dawk li huma persegwitati f'ismi jgħid Ġesu u ejja warajja. Luqa 6
verse 38, għati jgħidlek għati u jingħatalek. Kejl tajjeb, marsus, mezze sewwa u mburġat b'abbundanza. Iqedulkom f'ħoġorkom għax bl-istess kejl li tkejlu intom jerġa' jkun imkejjel lilhom. Nkunu ġenerużi anke ma' dak li ma jistax irodlok lura. Nagħtu lil dak li ma jistax irodlok lura. U tara kif il-mulej jiftaħ bib is-sema għalik u ħlasek ukun kbir fis-sema. Amen. Halleluja. Grazzi mulej, ċabċipa. Narawha wkoll fl-Atti tal-Apostli, laqda bejnietom, koinonija. Kapitlu 2 minn vers 41. Imbagħad dawk li laqgħu il-kelma bil-ferħa kienu mamdin u żdiedu b'3,000 ruħ u komplew iżommu sħiħ fit-tagħlim u fix-xirka tal-Apostli u fil-ksur tal-ħobs u fit-talb. U jgħidlek il-biża' ġie fuq kull ruħ u ħafna eġubijiet u għelim, ħafna signs and wonders kienu jsiru mill-Apostli. U daw kollha li emnu kienu jkunu flimkien u kellhom kollox bejnietom. This is powerful. U kienu jbijaw ġidhom u ħwejjiġhom u jqasmuhom bejn kulħadd. Skont ma wieħed kien jeħtieġ però. Skont ma wieħed kien jeħtieġ. Ġifieri kien ikun hemm bilanċ. Ma kienx hemm pereżempju wieħed ma jkollu xejn u l-ieħor għandu ħafna, dak li għandu ħafna ibih ħalli dak li jagħtaw isfel għall-inqas jkun hemm dak il-bilanċ sewwa. U baqgħu kuljum jiltaqgħu b'fema waħda fit-tempju jiksru l-ħobs fid-djar u jieklu l-ikel tagħhom bil-ferħ u s-safa tal-qalb. Ifaħħru lill-Alla u lill-poplu kollu. U kulħadd kien iġibhom mill-jum għal-jum u l-mulej kien iżidilhom magħhom lil dawk li jkunu salvi. Dik hija laqda li l-mulej irid, laqda il-koinonija. Amen. U aħna nafu li ħwejjeġ kollha jaħdmu flimkien għal ġid ta' dawk li jħobbu lill-Alla, għal dawk li huma msejħin skont il-pjan tiegħu. Dak huwa l-messaġġ, grazzi mulej. Mela, u jekk il-mulej birek is-saltna Talla biex l-Evanġelju Talla ikompli xandar u jilħaq madwar in-nazzjonijiet. U ovvjament kun steward tajjeb ta' flusek. Maħniex pagani, imma aħna poplu tas-saltna u issa nafu li il-mulej jagħmel kont magħna b'dak li għandna fidejna. U l-Lonja inwissuhom biex ma jittamawx fil-ġid ta' din l-art, għax is-sema u l-art u kull ma fija jispiċċaw. Iżda ittamaw falla l-ħaj, ittamaw fil-kelma Talla, għax il-kelma Talla u l-mulej qatt ma jispiċċaw, qatt ma jintem. Is-sema u l-art jintemmu. Infatti darba kont rajt ħolma u f'ħolma rajt id-dinja irmiet. L-art din id-dinja ħa tispiċċa irmiet. U l-mulej qed jgħid tintrabaċ qalbek ma' din id-dinja, għax din id-dinja u kull ma fija ħat tispiċċa. Iżda rabba orbot qalbek mal-kelma tiegħi jgħid il-mulej. Halleluja. Grazzi Ġesu. Mela, minħeġġiġkom aħwa biex nqumu bil-wifqa anka tal-praise and worship, forsi jiġi l-praise and worship hawnhekk ukoll, ħalli ngħidu din it-talba flimkien. Mela, mulej missier, ngħidu flimkien anke intom ukoll li qed tissegwu dan il-messaġġ, tistgħu tgħiduha minn qalbkom ukoll billi tgħiduha warajja. Mulej missier, minn qalbi jiena nemmen li inti bat lil ibnek waħdini f'din id-dinja, inti mitt għalija fuq is-salib
u fit-tielet jum għamil mill-lewit. Illum naraf li għandi bżonnok mulej. Illum naraf li m'għandix għalfejn nittama flana ta' din id-dinja. Imma rrid nittama fik mulej. Irrid inkun steward tajjeb u rrid noġob lilek l-ewwel u qabel kollox. U minn qalbi ngħidlek aħfirli, nindem minn dnubiti issa stess. U Ġesu ejja ġewwa qalbi, għax mingħajrek minn xejn. Nitolbok ejni nimxi fir-rida tiegħek, fit-triq id-dejqa u li nfittex is-saltna tiegħek l-ewwel u qabel kollox biex noġob lilek, nigglorifika lilek lill-ismek fil-ħajja tiegħi. Grazzi Ġesu. Aħwa intom li qed tisimgħu dawn il-messaġġ nħeġġiġkom biex tiltaqgħu magħna, ejjew italmu magħna, ejjew isimgħu dan it-talim, talim li jiswa ħafna iktar minn fidda u deb. Amen. Kull nhar ta' Sibt u kull nhar ta' Erba' fis-7 ta' filgħaxija u kull nhar ta' Ħadd fl-10 ta' filgħodu. God bless you, we love you u narakom. Paċi magħkom.